Kif ninsabu ftit aktar minn ġimagħtejn il-bot minn jum il-votazzjoni, il-Partit Nazzjonalista tikompli ħabbar numru ta' proposti importanti, inkluż proposti li se jindirizzaw l-isfidi taż-żgħażagħ. Il-ġimgħa filgħodu l-kandidat Joseph Grech spjega kif Gvern ġdid nazzjonalista se jgħin lil-first time buyers biex iħallsu d-depożitu tal-ewwel proprjetà sa massimu ta' 45,000 euro. Dan ifisser li wieħed issa jista' jixtri proprjetà ta' 450,000 euro u jkollu l-għajnuna għaliex preżentament taħt il-Partit Laburista din l-iskema tkopri biss proprjetajiet li għandhom valur ta' madwar 225,000 euro. Apparti minn hekk Joseph Grech spjega wkoll kif din lotja l-ġdida tibda tingħata minn Settembru li ġej u se tilqa' 900 applikant nefqa li kif spjega Alex Borg se tkun ta' 2.8 miljun euro fuq l-aħħar 4 xhur ta' din is-sena. Dan ifisser jekk wieħed jieħu din il-miżura flimkien mal-miżura fejn Gvern ġdid nazzjonalista joħallas nofs l-imax tal-bank għall-ewwel 10 snin tal-lon fuq il-proprjetà, kull persuna se tkun qed tiffranka madwar 3,096 euro fis-sena. Kif ġie spjegat l-ispiża hi ffukata fuq l-aħħar 4 xhur tas-sena u mhux nefqa ta' sena sħiħa kif prova jpinġija il-Ministru Clyde Caruana. Joseph Grech fisser kif sena wara l-oħra din l-iskema se żżid 2,500 applikant biex bekk sas-sena 2035 din l-iskema se jkunu qed jibbenefikaw minnha madwar 23,400 persuna. Kien hawnhekk fejn Joseph Grech waqqal kollox l-argument żbaljat li jagħmel il-Ministru Clyde Caruana meta qal li se jgawdu minna biss 32% għax fil-kalkoli tiegħu ħa 2.8 miljun euro fuq sena sħiħa. Turija ċara li Gvern Laburista qed ikompli qarraq bil-poplu u jħawwat fin-numri. Ar minn hekk il-Media tal-Labor ħarġet tgħid li se jgawdu biss 3% li hija xi ħaġa kompletament differenti minn dak li qal Clyde Caruana, konferma li anke l-Media tal-Partit Laburista qed giddeb lil Caruana. Il-Partit Laburista li huwa partit iffissat fin-numri, fissat illi jipprova ifittex żball fl-estimi u l-costings tal-Partit Nazzjonalista, il-bieraħ ukoll ħareġ l-statement illi giddeb ukoll lill-Ministru Clyde Caruana. Għaliex skont dan l-artiklu ta' One il-bieraħ stess qed jgħidu li l-Ministru qal illi 3% biss ser ikunu qegħdin jiggwadanjaw minn din il-miżura tal-Partit Nazzjonalista. U allura nistieden lilkom biex tagħmlu il-kalkolu intom 3% ta' 2,500 applikant kemm jiġu. U ċertament lanqas ma jaqblu mal-figura allura illi semma Clyde Caruana. Giulia Falzon, għal Net News.